qabelkom ħalli l-lieba. U niċċelebra! Xerbaħna? Mux irbaħna, imma issa il-hand luggage fuq l-aeroplan bċej! Ejja, smajt fuq għadi. Fil-fatta inti intitolat għal-basket zaħir u mbagħad timax kif għalik kalkula eżatt. Iċ-ċirkonferenza tal-bagalja ma tistax taqbes il-100 cm. Ġiġa kalkulajta. It-tifla żgħira kara tiegħi tidħol fiha. Allora kara ħansifha kullum kien bxejn. Xiex, inti qed tiddaħħal it-tifla fil-bagalja u s-salbiha. Għat nagħmel xejn kontra l-liġi? Xieġifieri? Bombi ma tistax tella, skijek, imqassijiet, lighters, dawk li. Imma t-tifla m'hemmx, ġifieri ħantella ħamieħi. Ismani, mhux aħjar tinidi umur kompli bil-missjoni tiegħek forsi tagħmel xi ħaġa ġejt tgħin il-puttinu. Vaj. Amur. U l-missjoni tagħna ta' puttinu qed kompli illum bil-fatti. Meta jien għamil dak l-appell biex iktar nies jgħinuna, wara ftit batit li ġiljen. Daw iż-żewġ nisa sbieħ ħajkunu qed jagħtu donazzjoni waħda mill-iktar affarijiet trendi ta' żmien. Femmuna ftit fil-qosor. Dawn huma il-Labubus u hemm oħrajn karozzi oħrajn għaw craze kbira fid-dinja. Jiena iffissajt miegħi ġennint lil Zoe għalija Labubu jfissru ħafna ta' thanks to Labubu għandi komunikazzjoni jizbaħ ma' t-tifel tiegħi pereżempju. Għajdinna malaj x'inhuma. Labubu macaron l-iktar wieħed popolari. Fall in Wild, Labubu, Ħassi Pupu, very small and cute. Wild but cutie, vera popular dak. Bini Bubble dak meta taf su jaħroġ Bubble. Da, very hello cry baby ukoll. Tawna daw kollha biex intkom tixtruhom u l-qlieħ kollu bħal dejjem mural. Puttino! Grazzi Ġiljen! U grazzi Zoe. Talli tajtuna dawk infakrukom illi għaw dan il-numru ibatunna kemm lesti toffrunna għalihom infakrukom. Wara tieħdu il-basket kollu kollha f'daqqa ħneħħuhom tajjeb. Mhux qed tixtruhom biss, imma tagħtu donazzjoni ġifieri jkunu ġenerużi ħankomplu nżidu ma' dik is-somma ta' 500 euro li fl-aħħar treskeda ħanatu li puttinu. Kemm tajba di. Imma x'qed jagħmlu tfal issa spiċċaw l-iskejjel u t-tfal li dejjem jiġu f'dan il-programm ġoxxu xogħol, sa fejn fien kellhom attività fejn il-baħar ħanaraw. Hello, jiena Josh Fennek u jiena Laborist. Hello, jiena Xammula u jiena Nazzjonalist. U l-lum għandna activity tal-Brigata Laborista. U ġibtu miegħi. Ġejt miegħu għax illum ħammorru ġurnata il-baħar ma tal-Brigata Laboristi. U ħadni miegħu għala volja nazzjonalist ma għalhom għandna norganizzaw xejn bħalissa. Ma korrux nagħtuhom. Mhux nomu taffiċet nomu fl-inkwiet l-istamperija bħalissa. Issa llum għandna activity organizzata mill-Brigata. Rridu ħarsu madwarna. Naraw x'nosservaw u ngħidu xi ħaġa fuqha. Ħalli bdajjela! Ibda. Crunch! Xi fakri? Fil-pajjiż għax sejjer l-ħula bħal gran. Taf il-papa tiegħi jgħid illi dan il-pajjiż iktar milli sellura qisu star! Ejwek jgħid Josh missierek li star qegħdin taħt il-Labor ma nafx. Ċara, xrajżet! Xrajżet! U fiex ifikruk iż-żejżet? Ma nafx bħalissa qas minn qiegħed naħseb qed nara dawk iż-żejżet. Lifeguard! Lifeguard! Ewa, hello lifeguard! Taf fiex ifakkar il-lifeguard? Fejdrijan il-kbira Adrian Delija li kifra li m'għandniex leader bħal lifeguard ħareġ ura kif ħajamel biex jisalva il-partit. Mela naħseb l-Ewropa. Dik id-dajsa li qegħdin barra dik taf fiex fakkarni? Fex! Mezzola! Għax kif ratkom li qegħdin hekk żammet il-barra kemm jista' jkun. Adorable. Ma ħelwin. Ja, tu naqra. Insomma, sinjuri nawguralkom jalla tmorru daqsxejn fil-baħar. Jekk mur fejn il-baħar, x'vitamina tiħu? Is-sina jgħidlek jien. Ek tiġi għax si baħar u vitamin. Mhux hekk rid ngħid ma tajjeb. Insalmulkom ġenu ċew għalikom.